14 il-deputat nazzjonalista huma kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija u jriduh jirreżenja. Fil-laqgħa tal-grupp parlamentari ta' tlieta li għadda li spiċċat l-erba' fis-satejn ta' filgħodu lil Delija qalulu b'mod ċar li jriduh jirreżenja minn kap nazzjonalista. Dawn id-deputati huma kontra Delija u tawħu ultimatu biex sa tlieta jgħidilhom x'tip ta' responsabbiltà stintrefa' la darba tmexxija tiegħu waslet lill-Partit Nazzjonalista għal żewġ telfiet elettorali kbar fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. L-ex-kap Simon Busuttil, Mario De Marco, Claudio Grech, Jason Azzopardi, Ryan Kallus, Beppe Fenekazami, Terisco Modini Kakija, Marta Sportelli, Claudette Buttigieg, Chris Sajt, Kerel Aquilina, Ivan Bartolo, Karl Guder u David Kaza qed jinsistu għar-riżenja ta' Delija. Il-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u l-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo għażlu li jiddefendu lilhom infushom u l-kariga li okkupaw u mhux lil Adrian Delija. Id-deputati nazzjonalisti qrib Adrian Delija għażlu li ma jiddefenduhx u ma ħarġux onqhom għalih. Dawn huma l-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius, Kristi De Bono, Maria De Guara, Frederick Azzopardi, il-Wip tal-Grupp Parlamentari Robert Kutajjar, Mario Gallia, waqt li Kevin Kutajjar għażel li ma jidħolx bejn il-basla u x-xita. Id-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri u Tony Bezzina jridu li tittieħed xi tip ta' azzjoni, imma ma qalux b'mod speċifiku x'tip ta' azzjoni jridu li tittieħed. Kienu biss id-deputati nazzjonalisti Karl Mifsud Bonnici u Edwin Vassallo li defendew lil Adrian Delija. Fil-laqgħa tal-grupp parlamentari Karl Mifsud Bonnici u Edwin Vassallo qalu lid-deputati, partikolarment lid-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, li Adrian Delija għandu jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista. L-Europarlamentari Roberta Metsola ma kienx preżenti għall-laqgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.